Lura fl-studios, Herman, grazzi tal-li ġejt maħna għawnek, għawnek kullu, l-Għodwa t-Tajba. Ile maħt unkmini, edha laħħar. Ile maħt unkmini. Ej, bax normalment jina l-għod ħafna tard, il-xoltija, jina l-għod il-xoltijak. N-għumara, naqra tard. Ma sabi ħef l-għodu. Ullum daċ, xej frisku koll. Friski, ujj, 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 Huwa vera pjaċir tiegħi li inti qiegħdaw. Jiena minn dukon żgħir lilek nafek fuq it-television. U kell il-pjaċir ukoll naħdem miegħek diversi snin ilu mhux ħażin. U allura meta bdejna dal-programm ħsibt fik mill-ewwel u kif taf ċempitlek u ftemna din l-intervista. L-ewwel jien kont konvint li inti mill-belt. Konvint. U bdejt nagħmel daqsxejn riċerka u sutlu mhux il-każ. Aħna mill-belt fil-verità. Okej. Fejn dħolt. Meta titwilet, ħadet twilet l-isptar normalment. Twilet l-isptar ta' Sliemanzi, dak kif minn il-Blue Sisters. Biss aħna, l-ewwel 10 snin ta' ħajti jiena qattajt ħafna ħin Gorda Manġa. Biss il-belt peress li missieri kellna n-negozju l-belt kważi kważi kuljum xorta il-belt jekk dutrina, il-belt jekk Praċett, il-belt jekk Griżma, il-belt Mammudija, il-belt xorta aħna nistgħu ngħidu li aħna. Beltini, imma l-ewwel ftit żmien ta' ħajti, meta kemm kelli 10 snin jidilli, trabbejna Gorda Manġa. Kienu memorjiż bih ħafna wkoll. Dak iż-żmien Gorda Manġa kienet mhux bħallum, kien hemm ħafna iktar eliqi milli djar dak iż-żmien. Fil-fatt ħafna mill-bini hemm huwa pjuttost riċenti biex. Riċenti. Biss hemmhekk kien hemm ħafna bini ta' żmien l-Ingliżi, ġifieri kien hemm ħafna nies Ingliżi joqogħdu hemmhekk. U ħna kenna dar hemmhekk li kienet esperjenza li ovvjament tibqa' tiftakarhom. Imbagħad iċċaqlaqtu lejn il-belt. Imbagħad iċċaqlaqna lejn il-belt. Minħabba ovvjament dak iż-żmien mamma wkoll kienet impenjata fin-negozju tal-papa tiegħi, kienet mort tiftaħ il-ħanu speċi, allura ħassejna li kellna mmorru l-belt ħankun iktar close ta' dan in-negozju tagħna. Morna noqogħdu fuq bib il-belt f'dawk l-appartamenti żbieħ. Li hemmhekk ukoll wieħed mill-erja żbieħ tal-belt fuq Hastings ngħidulu. Biss jiena l-iktar li trabbejt innaħa ta' Knisja ta' San Pawlu ta' Ġiżu. Fejn hemmhekk ukoll bdiet in-namra tiegħi lejn ħafna affarijiet mod speċjali tat-teatru. Kont se ngħidlek fil-fatt naħseb minn hemmhekk bdiet isal. Hemmhekk kien hemm ċentru, kien issejjaħ ċentru Żgħażagħ Antonjani, illi jaqgħet il-Knisja ma' Knisja ta' Ġiżu l-belt. Fejn hemmhekk kellna teatru żgħir, kellna bħal Hector Bruno, kellna bħal Joe Devono, kellna bħal Joe Camilleri, kellna bħal Paolo Mintoff, li daw ġakienu meħtla sew tat-teatru għax kun ma' ftit ikbar minni. Meta dħan hemmhekk bdejna neħdu sejem fid-dram tal-passjoni. U minn hemmhekk prattikament bdiet innamra. Interessanti li kważi kull min huwa attur stabilit, speċjalment tal- Kważi kulħadd beda minn xi grupp jew xi grupp ta' żgħażagħ u ġeneralment mill-passjoni, għax il-passjoni tinvolva ħafna nies. U sfortunatament dejjem qed jonqsu kemm għataw għaddejjin, biss daw iċ-ċentri sfortunatament ħafna minnhom qed imutu bil-mod il-mod. Jien niftakarni meta kont żgħar ħaż-żabbar ma stajx timmisjom u kont daqqa tal-passjoni mbagħad għax hekk qatt jivvinta insomma nagħmlu xi ħaġa dejjem. U jekk ikollok biċċa teatru tajt. Jiena ma konx dilettant tal-sport, għatma kon sportiv, futbol, jowek, insegwi, ma li nela ple. Allora jiena dejjem tħalt f'dak il-feles tal-teatru. U minn hemmhekk bdiet innamra, ġifieri mhux jien bista, ġifieri kien hemm ħafna kollegi tiegħi li baqgħu jirrexxaw bħalhom, pereżempju nsemmi Daniel Boxkarbat li konna ħbib kbar dak iż-żmien. Inti u Daniel fil-fatt kontu. Formajna l-ewwel kumpanija flimkien. Ejja, kien teatrali, kumpanija. Teatrali. Kienet jisimha DH Productions. U bdejna minna sentej nipproduċu flimkien u mbagħad morna r-rasta pratikament. Ġifda fil-bidu meta deċidejtu li. Nitkellmu 87-88. Biss aħna bdejna kważi minn 1979 għax konna żgħar. Biss mbagħad għamilna karriera. Passieħor u dejjem għax ridna nagħmlu xi ħaġa ikbar. Tlaqna miċ-ċentru speċi u morna. Kemm inti anke Daniel ukoll għadkom għadkom. Ej, għadna għaddej, Daniel għadu għaddej ukoll. Però naħseb meta tkun għadek tibda ma tixtqis Hermann Bonaci llum, jekk iċempel lek Hermann. Mhux jekk kienet tkun interessanti, ma dak iż-żmien Hermann Bonaci. Kienet jibsa.
kienet jibsa meta bdejna biex namlu l-ewwel play tagħna. Askript ma kienna. X'għan għamlu script? Bżonn. Għandna script. U ridna morru għal-komedi dak iż-żmien. U avviċinajna lill-Usbu Tiġix. L-Usbu Tiġix kien persuna li kitab ħafna kummedji għal ħafna kumpani differenti. U laqgħana u tagħna l-ewwel play li kien jisema Poli u Poli. Ridna nikkastjaw. Mhux hekk? Mhux aħna biss nirrixtaw, aħna ħadna l-partijiet żgħar speċi, all right, imma sirdna naqdaq xejn crowd pullers. U għamilna kuntatt mal-mibki Ġosi Coppini fejn mill-ewwel aċċettana laqgħana d-dar tiegħu. Ovvjament bdejt jiena l-kuntatti, Ġosi. Ġosi kien bniedem li jgħin il kulħadd u uħa parti, miex parti prinċipali, kien laqqas, għaliex jiena ma nħobx nistudja ħafna, m'għandix ċans nistudja ħafna. U ovvjament, mbagħad ikkastena lil John Dimek, lil Konjat Soppardi u xi atturi oħrajn u bdejna bl-ewwel. Fej kienet sar? L-Istituzz Kattorku. Kienet challenge l-Istituzz Kattorku kien għalina kien teatru. Wow, fej konna naraw il-Valletta Dramatic Company, per eżempju, kumpanija bħal Delfini Ferriħa, kumpanija ikbar li kienu wkoll jiġbdu ammont ta' nies. U minn hemmhekk qatt ma ħarisna lura, bdejna nimxu pass, sena wara sena, sakemm imbagħad Daniel mara rasu jmur tar-rasi, jiena kelli għamil karriera ta' xi erba' snin waħdi, u mbagħad inaqgħadt ma' Karl fejn ġiet iffurmata il-Bonaci Brothers. Fejn hemmhekk għamilna sensiriet ta' xogħlijiet kbar. Minna kunċerti anki. Fil-fatt, f'punt minnhom issa kemm xejt minn mit-teatru għat-televizjoni. Eħe, ma mhux mill-ewwel għadhomna ftit iġifi, għaliex għamilna karriera fejn għamilna ħafna xogħol anki dar il-Mediterran dak iż-żminijiet fejn għamilna bdejna nagħmlu l-ewwel kunċerti live, għamilna kunċerti ta' Music Stand Lloyd Webber, kunċerti Enzo Guzman ta' Joe Kutajjer, ta' Freddy Portelli, Mary Spiteri, ġew hemmhekk kienet dak iż-żmien li s-sugrajna ħanajtek, ħadd ma kien joħlom li jagħmel kunċert b'kantant Malti waħdu. Kienet ħolma li kien għadhom nentom imġienen fil-verità. U proset għax ovvjament ikkontribwixxi biex anke l-artist Malti jkollu post fejn ikun jista' jaqsam il-mużika tiegħu ma' crowd li qed jgħu tista'. Li qed jgħu biss, li qed jgħu biss. Niftakar meta minna l-ewwel kunċert kien ta' Mary Spiteri li kien għamilna ftit riklami u mal-ewwel riklami fjumej intli dar Mediterran. Ma kienx easy dak iż-żminijiet. Anke t-tekes ma kienux irħas. Nitkellmu xi ngħid. U 1994 qed nitkellmu ġifieri snin mhux ħażin ilu. Biss kienu suċċessi, kien hemm ta' li ma kienux suċċessi fejn jidħol nies, meta minn għal Andrew Lloyd Webber niftakar ġifieri naħseb kellna telf ta' flus dak iż-żmien, għax kellna orkestra kbira bil-kwajer. U ħadd ma kien jaf xi u laqas. Mużiċisti xenarju. Xenarju inti tafx ġifieri. Post innifsu, advertising. Ġifieri kien hemm ups and downs fejn jidħol teatru. U mbagħad ħanna teatru Manuel ukoll, għamilna xi produzzjoni teatru Manuel fejn teatru Manuel huwa xi ħaġa li inti biex tidħol teatru Manuel ma kienx faċli wkoll dak iż-żmien għaliex konna d-nażar fil-bidu tal-karriera tagħna. U mbagħad għamilna shift mit-teatru għat-television. Hemmhekk imbagħad saret. X'ti preferi? Kieku kellek tażel tgħid tisma' di produzzjoni di television jew teatru? It-teatru nħobbu. Ġi nistax ngħid ma nħobbux. Biss it-television tagħna iktar exposure ma' Malta kollha. Fejn imbagħad kien qed faċli jiżdied biex tagħmel teatru prattikament. Inti konna torbot mal-oħra. Biss huma żewġ ġeneri differenti, biss għall-attur milli jinbdejt mit-teatru, ngħidlek nippreferi t-teatru għax l-udjenza hija. Hija dak il-ħin stess, għandek il-reaction immedjata. Imma t-television mbagħad għandek mbagħad ħafna aktar firxa u jisa li qed jarawk eluf ta' nies, ġifieri. Tispiċċalek il-privacy kollha ma. Hermann, ħassik xi ħaġa. Simpatiċi. Simpatiċi għadu sal-lum jiġbed in-nies. In-nies jarawh, jibqgħu jarawh u jerġgħu jarawh. Ma jixbgħu qatt jarawh fil-verità. U vera, aħna ndunaw anke hawnhekk fuq Xejk Television, jekk joħroġ tikkażajra tard, bup it-telefon dak iċempel hemm dak iċempel. Ġara x'għalu, jew is-sound baxx jel jisma'. U naħseb is-sabieħ isma. Is-sabieħ huwa li mhux qed nitkellmu fuq nies kbar biss, imma qed nitkellmu fuq tfal. Jien pereżempju għandi nepoti tiegħi iffissat jgħidlek kull xena x'se jiġri. Għandna ġenerazzjoni ġdida li qed jaraw simpatiċi wkoll. U jiena l-appella li simpatiċi
jistawser ħurasom il-parents illi mandu xej ħażin, għandu lingwaċ tajjeb u dejjem pozittiv. Ġifieri dak is-sabiħ u tfal dak li jridu, affett pozittivi. X'inhu s-sigrit? X'inhu jiġbed in-nifs? Ma nafx, jiena naħseb is-sigrit kien illi aħna ridna nagħmlu il-familja Maltija bin-nuqqasijiet tagħha, bit-tajjeb tagħha u bil-ħażin tagħha. Li hija reali fil-verità, għandek in-nanna, għandek il-mara u r-raġel qed jaħdmu, it-tfal it-trobbija ħafna mill-xogħol idur man-nanna u l-offiċini fejn jaħdmu n-nies. Jiena naħseb illi kienet kombinazzjoni ta' kollox sew. Ġietna illi din kienet idea tiegħi u ta' Frida prattikament dak iż-żmien illi noħolqu storja għax minn ipokriti, tinsiex aħna konna speċjali minn ipokriti. Xi ħaġa soap opera, drammatika. Massiva wkoll dak iż-żmien jinniftakar. Isrih inta ipokriti, kulħadd jieqaf. Ħadd jieqaf. Mat-televixjoni. Malta jieqaf. U ma trid nammorru għax ħaġa differenti. Mista' mmorru għall-istess. Ma kienx ċiża għadna fimni biex nelbu il-suċċess ta' ipokriti għax hija nifsa. Ipokriti kien suċċess u baqa' b'saħħtu ħafna. Biss simpatiċi kif qed tgħid inti xi ħaġa ta' meraviglja li di. Illum għadni niltaqa' ma' n-nies jirringrazzjawni kemm inferħu nies b'simpatiċi. U t-tfal għadhom ritratti jieħdu t-tfal ritratti miegħi daqshekk dawn laqas kienu twildu meta beda simpatiċi fil-verità. Ma dak is-sabiħ. Però hija realtà li għadu jattira qed ngħidlek in-naputi tiegħi u mhux waħdu naf li anke oħod meħbib tiegħu ma jitilfux jekk jista' jkun u jkun jaf diġà se jiġi ġarah kemm il-darba qabel. Però jibqa' jattiralu. Kemm domtu tiffilmjaw simpatiċi? Simpatiċi kien hemm bdejna fin 98 bdejnieh. Għamilna l-ewwel two seasons u mbagħad waqafna għal sentej. Għax għamilna xogħol ieħor in between, kenna Madonna taċ-ċoqqa, kenna wkoll Dun Benit, u ma terġajna bdejna simpatiċi, reġajna ħadna break. Simpatiċi ma kienx konsistent sena wara sena, ġifieri kien hemm breaks u kompla, imma minna twin seasons, ġifieri twin seasons mhux xajt ta' 39 episodju l wieħed titqies ġifieri. Script Lino Grek. Lino Grek kien il- L-ewwel ftit scripts ktibnihom jiena u Frida. Għaddejnihom lil Lino u Lino fetaħ minn hemm. Lino ħoloq il-kartu tan-nanna pereżempju huwa Lino Grek. Ma kienx in-nanna fil-bidu kien it-tziju, pereżempju, tifhimni. U Lino għallina ħandaħlu n-nanna. Mbagħad Lino kiteb l-ewwel two seasons kitibhom kollhom. Biss kellu wkoll min jgħinu fejn jeħdu storylines. Għax simpatiċi dik is-sabiħ tagħha inti l-head writer. Jiena wieħed mill-atturi tajtek idea, u li intox bogdi u jiftaħ fuqha. Kien hemm ħafna minn ta' kontribut ġew Julien Farrugia, kien hemm Anselm Xiberras, kien hemm Alfred C. Sand fil-bidu li taw kontribut qawwi wkoll, Frida Kawki, John Suda. Ġiri dak iż-żmien kien hemm min qed jagħti stejjer biex ovvjament joħorġu dawk l-iskripts kollha. U bil-forsi du jkunu tajbin u situazzjoniet ħelwin, irdu kun hemm ħafna teamwork fija. Kontu taħdmu vera iskun familja, narakom jinqas minn naħa ta' barra. Eħe, ma fimmi, ma ta' tiltaqa' kuljum. Letteralment issir familja. U għadna familja sallum, ġieli għadna għadna kultant, għanna ċed bejnietna li għadu attiv. U ma tajn għala xaħġa xaħat. Speċi nikdbu u nejnu li xulxin. It-tfal l-lum dak li kellum 16 sena, l-lum għandhom 40 sena. Tifimni, bħal Rachel u kajt kastil. Id-deċidejt il-namra xaġa tal-fitness fil-sajf u bat għajt ma Rachel u. Ma kon plejt. Wis għalija, naħseb wis għalija. Pera somma, ninsallu Rachel u koll. Mary Rose, il-nanna Katrin, il-karussu ta' nanna, at some point kważi saret, il-nanna tal-Maltin. Ejja. U għada, tissejħ il-nanna, ġifiri. Anki aħna nkunna sejħula il-nanna. Mary Rose kienet mara progressiva ħafna, ġifiri, għal-min jaħseb l-nanna forse kienet xie mara antikwata. Fil-verità kienet tuħu pjaċir, tara bil-qeda, ħdejn iż-żazax. Għalix kienet tuħu pjaċir, tisma, u tagħti pariri,
imma qatt ma tkażat b'xej, nanna, nanna hija mara, mara tal-ġen, nimmissja ħafna, qatt nisallum nimmissja, xi nanna kienet waħda minn dawk illi illi iżżomm iżżomm l-għaqda anke fuq is-sett. Tifhem l-għaqda qatt tismagħha tirrabja. Anke meta kienet fl-aħħar ta' ħajjitha kellha problemi miskina ġifieri ma kienx għadha dik il- m'għandix dik is-saħħa kif tajt action tipprova tagħti l-għalmu tagħha għaliex għaliex ovvjament biex tidher tidher l-aħjar. Interessanti li anke intu qed nitkellmu tissejħilha nanna. Ej hija nanna tagħna. Kienet mara eċċezzjonali, eċċezzjonali. Naħseb it-telfa tagħha ħassejtuha mhux ftit. Jiena meta metet in-nanna simpatiċi daqshekk, ġifieri hemmhekk waqaf. Simpatiċi. Kif tilqa' xi ħadd ieħor. Ħana raw xi ħaġa li inti kont għamilt u ddedikajt propju lin-nanna tal-Maltin. Kont iddedikajt ilha diska xi vera sabiħa, ħana rawha ftit issa. Kelkul ta' simpatija kont ferraħ lil-kulħadd qalb tajba u sinċira li muser ninsew qatt tassew id-dispjaċina kif smajna dik l-aħbar għax b'soba tlifna lilek qatt riċi mill-aħjar Però ser tibqa titħa titbissem minn hemm fuq għalik dan is-sipariu żgur m'għandu l-ebdelu Katrin in-nanna tagħna ser nibqgħu niftakru għal fer li nissirtilna għal dejjem sa nħobbu Katrin in-nanna tagħna Per ne ringraziamo a solo l'entusiasmo ser ne pao namerao simpatici catmi in danna dal malti o dalla uci e patna fuenzu rosi commedia libri light Ġiġmil dawn il-memori ta' meta il-reċtajt jo meta fuq il-radju fid-drammi kem smajni bdejt verraħ lil dal-poplu li baqa' isemmi waqaft ftit mill-karriera li b'qalbek tant ħabbejt ħabbejt lil dik familtek li brida għadman sej Katrin in-nanna tagħna ser nibqgħu niftakru għal fer li nissirtilna għal dejjem sa nħobbu Katrin in-nanna tagħna bibir nirringrazzjaw għax-xogħol u l-entużjażmu ser nibqgħu nammiraw Simpatiċi t-Katrin in-nanna tal-Maltin u tal-Awċi Lil Mary Rose Bonello Żgur ma ninsew Moment Moment sabiħ Moment sabiħ Moment sabiħ In-nanna, in-nanna ħalletna ħalletna ferħ kbir Minn hawnhekk insellem il-familjari tagħha li wkoll bqajna ħbieb ħafna Mara li ġelek titbissem anke waqt jinraw dak il-filmati. Tibda kella l-karizma, kella l-karizma, enerġija, kella kollox. U sabiħ li għandna xorti nibqgħu ngawdu anke permezz ta' dawn il-filmati ta' simpatiċi. In-nanna tal-Maltin. Għandek xi memorja partikolari dwar Mary Rose li xtaqt forsi taqsam mana tista' sam. Hemm ħafna sbieħ għaliex tat. M'għandix ħaġa partikolari għaliex in-nanna kif għad lek dejjem tatna ferħ. Waħda tħaqna bil-verità. Konna on stage, tifhimni? Konna on stage, rehearsal sa' finti. U kellna waħda minna nafs simpatiċi weekend break. Waħda minna u x'għandna minna xi erba' fuq on stage. Illi jitkun bil-qeda fuq is-sofan. U d-dumma titkellem fil-verità.
Unna nara frattikament, konna jenin fxieħdax ta' billej l-istut kattol, kudi raqdet, defimni. Totalmi, għajiet, għajiet, u maddila, kju nanna, bum, għame, tup, u tal-għed bil-kju, naħsek. Wahda minn dawk il-ġitqu faqarta bid-daħ. ħanej, l-ekħer ma nafx ta' kaxi, jina fil-verita ħat-sem bieċa zaħira f-simpatiċi, u ir-wol li kelli kien niġin ħabbat il-bib, kont pustir, niġin ħabbat il-bib, u naħti jirixi rizultati li r-reċil, u reċil, kontenta b'da rizultati li t-reċivi. Jim ma kelli lebda ideja li lino kien pustir. Allora ta' ġejt hemm, ovvjament qed tulli x'nilbes ukoll, ġi qed it-toqgħodek u preċiżu l-uniformi da bella ħnien. U ġiet mirgħu sfuq qed l-isma' ħalleh jgħid ta' tajjeb jgħid tajjeb jgħid. Innanna dejjem kienet, ta' tagħti kuraġġ il-kulħadd. Ħankomplu daqs xejn, isma' jinik tkanta. Il-kant kien ukoll parti importanti minn ħadd. Jekk minister żball, inti kont anke f'band. Eħe, le, fil-verità, fil-bidu tal-karriera tiegħi, minn meta kont dak iż-żmien tal-Antonjani, u jekk jiena kont bdejt nitgħallem id-drums u xi ftit tal-kant. Imma qatt ma mort nistudja kif suppost, u forsi minħabba t-teatru bdejt nagħżel xi rrid, biss il-kant kont inħobbu, konna għadna band u konna naħdmu anki f'lukandi tiġijiet, ecc. The Pels kan jisimgħu. Konna furmajnija jiena Sandro Kitcher fuq il-keyboard ta' kizmin u Simon Grima magħruf bħala l-poqgħu llum huwa inġinier ġo PBS aqadna dil-band u bdejna morru indoqqu. Biss jiena dak iż-żmien ukoll kelli bżonn naqra tal-flus, allura rid noħodha bis-serjetà biex ovvjament dak iż-żmien rid niżewweġ rid nagħmel posti tiegħi u konna morru naqalgħu lira kif jgħid dak iż-żmien. Undoq u xi ħaġa. Biss il-kant dejjem kien għall-qalbi ħafna u anke ndoq id-drums. Inti pparteċipajt anke fl-Linja tal-Poplu? Ejwa, mifhim li l-Linja tal-Poplu jiena kont inħobbu ħafna. Meta tħanna fl-Linja tal-Poplu kien flaqwa tiegħu dak iż-żmien. Linja tal-Poplu għamel ġid kbir għall-kanzunetta Maltija. Biss jiena qatt ma kont wieħed li nħobb il-festivals ta' fil-verità, iktar kienet hekk għax kont biex nieħu gost u niltaqa' mal-kantanti jeħed. Għadu jtik anke sallum, għadu jtik dik id-daqs. Dik il-fil eħed ta' gost ta' pjaċir, mhux tensjoni, le. U kien hemm l-aqwa kantanti dak iż-żminijiet jiġifieri konna nieħdu pjaċir immens. Semmejna Pokriti l-imħabba projbita jekk minister żbar isimha. Naħseb waħda mill-isbaħ songs li kelli iva. Dik inkitbet minn ġewwen Farrugia. Fuq kompożizzjoni ta' Abigail Brown. Kienet għadha daqsxejn ta' tifla ta' 15-il sena u kitbet din is-song verament ballata sabiħa. Vera żmien ma jaħfir għal ħadd. Jgħaddi gas dawn. Ħamur daqsxejn il-bot issa mid-dinja tal-ispettaklu, television drammi, eċċetera. Id-dulċir ta' ġo fik. Tibqa' hemm mhu, jiena għamilt. Inti ħadd is-sena l-għon qed tibrid is-sena ta' missierek. Mat missieri minn għandi n-nanni tan, jiena għandi n-nannu pratikament, mbagħad missieri u mbagħad hemm aħna. Jiena kont inħobb ħafna s-sena, ġifieri l-missieri għallimni ħafna, jiena kont ċark ħafna fuq is-sena, u għadni nistudja sal-lum, ġifieri għadni nara jekk nidħol YouTube hemm minn mur, qed tifhimni. Fejn jidħol ikel u tissieri. Illum qed jinteressani wkoll ħafna t-tissieri milli l-ħelu ġifieri għax ovvjament illum involut f'restorant u nieħu pjaċir nara id-dinja tal-lum kif qed taħdem. Fil-verità llum għandek vantaġġ kbir li għandek il-YouTube illi fejn inti itik ħafna informazzjoni qed tfittex riċetta. Qabel konna mmorru fil-wall unit ta' missieri biex insibu ktieb u nsibu riċetta. Illum itlielek riċetta jekk u mbagħad inti tagħmilha tiegħek. Is-sena nħobba għamilt kważi 19-il sena naħdem id-dolċerija meta one fine day iddejjaqt. U mort involvi ħafna ħinijiet twal. Ħinijiet u xogħol f'mumenti strambi għax ġermet meta l-popolazzjoni il-catering dak. Meta l-popolazzjoni tiċċelebra id-dulċir u l-settur tal-catering qed jaħdem. Qed jaħdem. Kif għadlek imma għamilt 20 sena, kważi 20 sena, kienu ta' sodisfazzjon kbir, biss imbagħad meta dħalt fit-televiżjoni ħadna daily program kuljum dak iż-żmien u ma stajtx il-laħħa ma' drama. Ma' daily program u mallu ma' dolċerija. U kelli nagħmel dak il-pass illi nibda negozju ġdid jien prattikament għaliex konna minna production house għalina.
Inti sekk marbut ħafna ma' tradizzjonijiet. Jina, naf li inti janka tħobb l-ambjent tal-ġimgħa l-kbira. Ejja, ejja, ejja. Kont nerfa fil-ġimgħa l-kbira. Kont nerfa. Kont nerfa kien hekk xi ħaġa li l-iktar ħaġa li jiddispjaċini llum li ma bqajx nerfa. Minħabba li kelli kondizzjoni f'dari, ili li qtajt ħafna. Biss kif nara. X'kont nerfa? Kont nerfa fil-spiċċajt nerfa fil-vara kbira ġifieri, bdejt mill-marbut laċċjomu. Id-duluri, vara kbira. Sana wara l-oħra, konti le. Imma sfortunatament kelli nieqaf minħabba kelli jinġeri f'dari u naħseb jekk tgħid li nerġa' nitwieled hekk nerġa' mur nerfa' għaliex kont xi ħaġa kienet kont inħobba ħafna. Sabiħa di għax għandek vera għandek karriera u ħajja marbuta mal-Malti ngħidilha. Ejja, ejja, jiena nħobb ħafna dak li hu Malti fil-verità. U jiena qed nipprova issa. Li qtajt mit-televiżjoni totalment. Qed nerġa' nipprova issa imma ġietna ħażina b'din il-kondizzjoni tal-COVID illi nerġgħu nibbildjaw it-teatru Malti kif se post. Irid nagħti dak il-kontribut issa, nagħti dak il-kontribut illi nagħmlu teatru ħalli żgħażagħ jekk jista' jkun intuhom inkoraġġament biex jieħdu fit-teatru. Herman, il-ħin qed jaħrab, però ma nistax ma semmix tliet erba' punti importanti li semmejt. Lo qed semmejna l-gruppi taż-żgħażagħ għax kieku ma kienx għal Antonjani, forsi la simpatiċi. Ma konna naraw xejn. Ma konna naraw xejn, ġifieri l-importanza tagħhom u jaħseb. Ma hawnhekk nagħmel appell anke lill-Knisja in ġenerali illi dawn iċ-ċentri ħafna minnhom ingħalqu għaliex m'hemmx biżejjed volontarjat għalhekk ingħalqu dawn mhux għax il-Knisja lqithom. Għax jekk ma jkunx hemm xi ħadd imexxi, speċjalment jekk ikollok xi ħadd mid-djoċesi bil-fors biex imexxi dawn eżatt, meta ħallhom għal rashom. Nagħmel appell biex isir sforz kollettiv għal ħafna ċentri hawn ħafna sedi li huma magħluqin u teatri magħluqin. Biex nerġgħu nippruvaw nagħmlu sforz kbir. Għax iż-żgħażagħ tieħu pjaċir tiltaqa' ma' żgħażagħ stess. Eżatt, u fil-fatt naħseb li l-dal li ħansemmi wara huma marbut mal-ewwel pass kif rajna mill-karera tiegħek, għax imbagħad kont se ngħidlek id-drammi teatrali b'artisti ġodda Maltin, aw talent varju mort il-festival tal-Birgu jagħmlu plejżar. Tibqa' bella artisti vera tajjin, però minn ħalora ma tantx hawn postijiet fejn jistgħu forsi jidħlu daqsxejn iktar fihom jesperimentaw b'nies ġodda eċċetera. Għalhekk importanti li anke producers jagħtu ċans il-atturi żgħażagħ. Anke producer stess. Il-producer. Ukoll għandna bżonn producer żgħażagħ illi daw intuhom iċ-ċans. Biss illum kif qed ngħidu spejjeż tant kibru f'dan il-qasam illi anke l-persuna m'għandix dak il-ħinijiet twal tista' tiddedika ħin għal da xogħol ukoll. Finalment il-mużika Maltija. L-mużika Maltija hawn bands tajbin hawn mużika tajbin, però mużika bil-Malti. Inħossu li qed tintilef. Ara, Gordon. Naraw anke mill-Kalipso Radio ndoq ħafna mużika Maltija. Prosit, tassu. Però biex tiġik mużika ġdida tajba speċjali. M'għandniex, l-ewwel netlu ma ninsewx. Ilu xi iktar minn 10 snin li nqata' il-Festival tal-Kanzunetta ta' Maltija ta'. Dik xi ħaġa bir-rispett kollu, ġifieri dak għalkemm se ħsara kemm intilfu kompożizzjonijiet. Okej, ikun hawn festivals imma l-Festival tal-Kanzunetta ta' Maltija. Issa għalu ħerġa' jsir, jekk għalha jrid. Suppost kellu jsir dis-sena għax reġa' forma jiffurmat kumitat u ħadd pjaċir li għalmenu ħanamlu mhux dejjem moħna fil-Eurovision. Vera, vera. U songs Ingliżi, alla volja Maltin imma songs bl-Ingliż għandna bżonn nerġgħu nqajmu u għaw kompożituri u għaw awturi l-lesti li joffru s-servis tagħhom ukoll. Herman, ħajkolli naqafaw, qed jiġu warajja biex nagħlaq intervista. Grazzi minn qalbi tal-li ġejt magħna u vera ħadd gost nitkellem miegħek. Grazzi. U nittama nerġgħu naraw kull quddiem xi ħaġa. Ġdida forsi fuq il-palk mela. Għax li. Le fuq il-palk żgur ħana naw. Jalla, taddi din il-pandemija. Tajjeb, minn fuq. Grazzi, aħna ħmorru għal xi riklam inkunu magħkom minn hawn tal-ħinien.